Intemmet b'suċċess operazzjoni mill-iskwadra ta' kontra droga u mill-Special Intervention Unit f'Ħażabbar, fejn il-pulizija kienu qed jiffukaw il-ħidma tagħhom kontra traffikar ta' droga. Fil-fatt li żgħażagħ ġew arrestati wara dan ir-rejd li kien iffukat fuq bar fil-Misraħ ta' Ħażabbar u f'numru ta' residenzi f'Ħażabbar. Kien il-ġimgħa l-ħabta tad-9 ta' filgħaxija meta l-pulizija bdew bit-tfittxijiet f'dan il-bar li jinsab fiċ-ċentru ta' Ħażabbar. Bil-kru ta' Net News jirnexxielu jaqbad dawn il-filmati esklusivi tal-operazzjoni li damet għaddija n-numru ta' sigħat. F'residenza fit-Triq Santa Marija, il-pulizija sabet diversi kapsoli bid-droga suspettata kokaina b'valur fit-triq ta' madwar 8,000 euro, kif ukoll borża b'sustanza suspettata ħaxixa tal-kannabis lesta traffikar. Minn din ir-residenza ġew arrestati raġel ta' 25 sena u mara ta' 20 sena. Minn residenza oħra fit-Triq Santa Clara ġie arrestat raġel ta' 20 sena minn Whitline wara li fil-post instab ammont ta' pjanti tal-kannabis iżjed milli permissibbli mill-liġi u ammont ta' ħaxixa tal-kannabis lesta traffikar. L-ebda droga ma nstabet fl-istabbiliment fi Triq ix-Xajra. It-tliet persuni qegħdin jinżammu fil-lockup il-Furjana għal aktar sħariġ u mistennija jitressu l-qorti fil-jiem li ġejjin. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.